Lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'armi miftuħ. Daħlet u jihredet jiben, għal-bejhem li jisaħlu. Tiklom f'ajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis inġbarna fl-imkien biex niċċelebraw din l-Ewkaristija fis-seba' jum fost l-ottava tal-miliet ejjew nitħejjew ħalli nilqgħu il-mulej f'qalbna. Ġesu twielet fil-grotta ta' Betlem biex ikun jista' jitwielet u jgħix ġo qalbna f'ħajjitna. Ejjew nitolbuh jaħfrilna ħtijietna ħanitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw l-Ewkaristija mqazza. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Infaħru l-Alla bil-qalb billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa tal-għodu għal-ruħuna Leli Sultana u għal-ħutna wkoll il-membri kollha mejtejn tal-familja Sultana. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, int ridt li fit-twelid ta' ibnek isseħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu sehem mill-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tas-salvazzjoni tad-dinja u li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, waslet l-aħħar sija. Smajtu li għandu jiġi l-Antikrist. Issa, araw, ħafna Antikristi ġaddieru minn issa u minn dan narfu li waslet l-aħħar sija. Dawn ħarġu minn fostna imma ma kinux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Intom iżda għandkom id-dilka mill-Qaddis u dan tafuh il-koll. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità, imma x'tafuha u tafu wkoll li jibda erq ma jitnissel mill-verità. Il-kelma tal-mulej. Duħajr il-Alla. Assalm responsorjali wieġbu
ħaj firħu s-smawiet u titenna l-art, nejdu. Firħu s-smawiet u titenna l-art. Għannu l-mulej għanja ġdida. Għannu l-mulej fl-art kolla. Għannu l-mulej birku ismu. ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu imwieġbu u s-smawiet u titenna l-art. ħaj firħu s-smawiet u titenna l-art. ħaj ħabbat il-baħar u kull ma fih. ħaj jifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk, ngħidu. ħaj jifirħu s-smawiet u titenna l-art. Qudiem il-mulej għax ġej. Għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu, ngħidu. ħaj jifirħu s-smawiet u titenna l-art. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. Lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li talla. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-verb, u l-verb kien ma' Alla, u l-verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixed għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixed għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx, imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru li Alla. Dawk li jemnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdieni, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuqu meta għajjat u qal: danu li għalih qedtilkom jiġi warajja min huwa aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kull ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma rrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li ju fih dan il-missier. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti f'dan l-aħħar jum tas-sena, naħseb li għal ħafna minn ovvjament u xekk din hija l-aħħar quddiesa tas-sena. Walek ma nistgħux lill-Alla ma ngħidulux bil-qalb dik it-talba sabiħa li għallimna San George Prek għal-qaddistana, kemm hi talba qasira, sempliċi, imma ta' erf u sens kbir. Ngħidulu bil-qalb: grazzi Sinjur Alla
u aħfirli, Sinjur Alla. Grazzi mulej ta' kemm għamilt miegħi, ta' kemm għamilt magħna matul dis-sena li għaddiet. Niftakru eżis ħuti l-biċċa l-kbira tal-grazzi li jagħtina Alla laqas nintebħu bihom. Waħfrinna tan-nuqqasijiet tad-dnubiet tagħna, ta' kemm forsi ma apprezzajniex dak kollu li tagħmel magħna, ta' kemm inqasna lil xulxejn, ta' kemm weġġajna lil xulxejn, ta' kemm weġġajna qalb il-missier tagħna tas-sema, ta' kemm forsi kultant anke minna ħsara lilna nfusna għaliex ma kenniex l-Alla forsi f'qalbna jew ma kienx l-ewwel post fil-qalb tagħna eżis ħuti. U biex niġi għal qari tal-lum qari sabiħ ħafna, ma speċjali qed nirreferi għal Vanġelu. Il-Vanġelu tal-lum huwa l-ewwel silta, l-ewwel parti mill-Evanġelju skont San Ġwan. Rajnieħu kol nhar il-miliet matul il-ġurnata. Huwa il-prologu ngħidulu, isa l-introduzzjoni għall-Evanġelju ta' Ġwanni. Ġwanni ma jirrakkontalniex l-infanzja ta' Ġesu, ġifi t-tfulija ta' Ġesu, imma jagħtina dan l-innu sabiħ fuq il-verb, verbum bil-Latin. Il-professur Sajdon li traduċew xek l-ewwel Bibja fil-Malti, it-traduzzjoni għamilha il-kelma, forsi iktar preċiża, kien ngħidu l-kelma flok il-verb. Il-verb tfisser kelma bil-Latin verbum, mhux hekk. Il-kelma ta' Alla. Għaliex lil Ġesu li ben tal-Alla mamu l-bniedem isejjaħlu il-kelma. Fuq l-eżempju, mela kif il-kelma tagħna tesprimi dak li hemm fil-moħħ tagħna moħħbi u x'hekk. Kma nesprimux bil-kelma jibqa' moħħbi. Hekk ukoll Ġesu li ben il-waħdieni ta' Alla huwa l-espressjoni viżibbli ta' Alla inviżibbli. Bih sar kollox u mingħajru ma sar xejn. Għalhekk għax huwa Alla fil-bidu l-ħolqien kollu sar bil-qawwa tal-kelma, bil-qawwa tal-iben u x'hekk. U fuq kollox huwa ġie fid-dinja biex ikun id-dawl. U keċċi d-dlam, u d-dlam melbux. Ara kemm naraw d-dlam kultant madwarna, mhux qed nirreferi għad-dlam tal-lejl, imma d-dinja ta' negattività ta' madwarna, ara kemm ngergru. Irridu aħna li nemnu, inżommu f'qalbna u f'moħħna l-ewwel qabel kollox li d-dlam qatt ma jista' jirbaħ id-dawl, eżis ħuti, għax Alla huwa l-fuq minn kulħadd. Hekk jolqotni wkoll f'dis-silta x'niedina ġie f'daru u niesu ma laqgħux. U nagħmel mistoqsija lili nnifsi u lilkom illum. Ġesu il-qajtu jien fid-dar tiegħi f'qalbi. Noqogħdu attenti għax faċli ngħiduha bit-touch page biss ma tkunx tfisser il-verità eżis ħuti. Qegħdin ngħixu żmien li fih aħna l-insara qed niġu pruvati ħafna. U ma baqax post għal nisrani biċċa ħanejdlu hekk. In-nisrani jew ikun nisrani ta' veru, nisrani anke meta jsiba diffiċli, nisrani anke meta jkun ridikolat, jew inkella ma jibqax nisrani. L-insara ta' biċċa bil-mod il-mod qegħdin jispiċċaw eżis ħuti. Walek jridu nagħmlu deċiżjoni. Kemm hija għażiża l-fidi tagħna? Ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla ma' Ġesu kemm hija għażiża? Tiġi l-ewwel qabel kollox, ma tiġix l-ewwel qabel kollox u riskju kbir li nitlifa jien. U mhux biss nitlifa jien, jitilfuha wliedi, jitilfuha nies oħrajn imbagħad. Għax kif jgħidu bl-Ingliż il-fidi kollha ir-ripple effect, min jgħix fidi vera ħajaffettwa l-oħrajn billi jressaqhom lejn Ġesu. U min jgħix fidi ta' biċċa ħajitbietu minn Alla u allura b'konsegwenza ibiet li ħafna oħrajn. U dan hu challenge għas-sena l-ġdida li qed jagħmlilna l-mulej. Ejjew nħejjulu t-triq il-mulej. Bħalma għamel Ġwanni. It-triq f'qalbna u t-triq fil-qlub tal-oħrajn. Billi ta' bilħaq nippruvaw nagħmlu ħilitna kollha, eżis ħuti, mhux ngħid nipprova biss, imma ngħid ir-rejt mhux hekk inkun nisrani ta' veru.
inkun immaġni ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Il-mulej ngħidlu kuljum mulej hawn jien inqeda bija. Jien irid tkun strument fidejk biex int tkun preżenti fid-dinja tal-lum, fid-dinja tiegħi permezz tiegħi. Kieġobkom il-wieqfa. Alla bat l-libnu l-waħdini fid-dinja biex aħna jkollna l-ħajja permezz tiegħu. Nerfgħu lejh bil-fiduċja dawn it-talbit tagħna fil-waqt li nitolbuh u ngħidulu mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. Mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. Int li jurejt lilek innifsek lilna permezz tal-kelma tiegħek magħmula laħam għejn lill-Knisja biex turi mħabbtek lill-bnedmin tal-lum bil-fedeltà tagħha lejn Kristu u l-verità tal-Evanġelju nitolbu mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. Int li d-dinja ma laqgħetx il-kelma tiegħek erġa' dawwalna illum ukoll bil-miġja tiegħu u qaddisha biex tilqa' d-don tal-paċi tiegħek nitolbu mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. Int li tajt dinjità kbira lil bnedmejn bil-miġja ta' Kristu ibnek, qawwi qalb dawk fostna tiltilfu kull tama u ferħ sabiex jemnu li Kristu ibnek sar bniedem ħalli jimla bil-kuraġġ u t-tama l-eżistenza tagħna nitolbu mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. Int li fidejk huma żminijiet il-qarrat ta' ħartana fit-tmiem ta' sena oħra, aħfrinna dnubietna u berikna bid-don tal-paċi tiegħek għas-sena li ġejja nitolbu mulej int is-Salvatur tagħna l-koll. U minn dan is-santwarju għażiż tagħna ħanejdlu hekk il-qalb u x'hekk tagħna il-Maltin u tagħna l-Awċejn, il-qalb tal-fidi tagħna. Nixtiequ mulej inkomplu nitolbuk ibatilna x-xita hekk ħalli artna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha, ibatilna staġun ta' xita tajjeb. Eħles lilna u lid-dinja kollha mill-pandemija mulej li qed tant iġġib tbatija fuq ħafna nies. Nixtiequ nitolbuk għal dawk kollha li jsegwu l-quddiesa minn dan is-santwarju permezz ta' Radju Marija u mezzi oħra, mod speċjali nixtieq nitlob minn qalbi għall-anzjani, għall-morda, għall persuni b'diżabilità, għal dawk kollha li bħalissa jħossu t-toqol tas-salib, għal dawk li jħossu l-bżonn ta' talba speċjali, ngħidulhom intkom tinsabu fil-qalb tal-mulej, tinsabu taħt il-mant tal-umtana tas-sema. Ejjew b'fiduċja kbira f'dan Alla li tant ħabna, tant iħobbna, nresqulu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, ikkonsagrana bl-Ispiritu qaddis tiegħek biex nemnu fil-kelma tal-verità li għalina ħadet ġisem veru bħal tagħna fil-ġuf safi ta' Marja Verġni, ibnek Ġesu Kristu sina li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan il-mawin bejt. Ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li niedma quddiemek
u għamli kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u t-tnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek, għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna ma' qudejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu għalkemm bħal Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru qaddejs tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fiż-żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, ireġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek qaddejs, qaddejs, qaddejs. Is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek osanna fil-għoli tas-smawiet mbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħi bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Leli Sultana u l-familjari kollha mejtejn. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatija slimu l-għaqda li int trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni ħajja. Id-demm ta' Kristu jħarisni ħajja ta' dejjem. ħallejtu Alla sema biex teħx fosti il-bnedmi, sir bniedem wieħed minna biex jibdili il-ħatjin, sir bniedem wieħed minna biex jibdili il-ħatjin. U bambin ċkejken ħelwa tarbija, ejja eħlis
isna mill-lajb tal-ħtija u Alla taħnina min kem dbatija d-dej minħabba dawk li fdejt min kem dbatija d-dej minħabba dawk li fdejt lemħu kutredu l-kwikeb xinraw tarbija far im edha fufti tiben għalli fqar fost il-fqar im edha fufti tiben għalli fqar fost il-fqar widdew bil-qawwa biex bl-izbaħdija juruh lewietek l-ommok Marija u maħallina f'dirajna inbennu u qalbna inħadnu f'dirajna inbennu qalbna inħadru. B'safju dik il-xorb ħadna biex id-don li tajtna issa jkun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Naħseb memx tal-bisbaħ li nistgħu ngħidu llum minn dik li għallimna l-qaddistana San George Freka nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna, fit-tieba tiegħek jieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jinħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Siedna. Infakkarkom li fl-ewwel tas-senada tibda mill-lejla il-Knisja tiċċelebra l-ikbar festa tal-Madonna, l-ewwel domma tal-Madonna, Marija Umm Alla, eżisħuti. Kemm ħaġa sabiħa li kull sena tintemm u tibda fit-tħaddina tal-Tagħna tas-sema. Għalhekk nagħmel appell lil kulħadd biex nieħdu sehem fl-Ewkaristija u jista' jkun nfittxu anke li ngħidu talba sabiħa tar-Rużarju, hekk bħala talba biex omna tressaqna lejn bina Ġesu u tħarisna fir-ruħ fil-ġisem għal matul dis-sena l-ġdida. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Nkantaw flimkien. Nira tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħallina l-biki, għaxana nidibli. Ejjew ja anġli mis-sema mija taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija.
biki ashahna mihidim bi Eyew taraw baynaykom lilla kbir tal-ħnina Bambine sabiħu helu vini niġo bennina Ninni la tibki xisjed Ninni ġesu bambin Halli nal-biki Għaxana mihitimmin Ejje wara Jaf kem faqar f'kem dbatija Is-sitta kollox twi led bina la il-Messija Ninni la tibki xisjed Ninni Ġesu bambin Halli nal